Kamini fakrom ukoll in-numri tat-telefon biex ikomplu jiċemplu jkomplu jagħtu lotjiet tagħhom. Għal donazzjoni ta' 10 euro 516-0401-0 għal donazzjoni ta' 25 euro 518-0402-5 u għal SMS ta' 6 euro 99 centesimu 506-18-900. U eżatt, fil-fatt Dario, għandna dawk it-telefonati fejn tistgħu tibgħatu SMS ukoll, però ma jonqos li hawnhekk min qed jieħu telefonati minn distretti differenti għandna l-kandidati għall-elezzjoni ġenerali. U għandna l-ewwel wieħed għandna lil Konrad Mizzi li huwa li ħajkkontesta Raba Distrett. Għandna lil Lowin Bonnici. It-Tlitawer Raba Distrett. Ġewwen Vella Kuxkieri. L-10 u 12 distret. Edward Cikluna. L-5 u 8 distret. Għandna li Stefan Bontempo. It-tini distret, għacċenna li u għad-distret tal-Konera. Ekku, għanna li l-Edward Zamit Lewis. Mela fuq 8 u 11 distret. Dejo De Battista. L-ewel u t-tini distret. Kifu kalla għanna kandidat għal-Konsil, Konsil Lokali tal-Fgura l-Ġezmont Zamit. U fil-fatt, ovvjament, apparti li jistgħu jagħmlu donazzjonijiet tagħhom permezz tat-telefon kif ukoll tal-SMS, importanti wkoll li hemm is-sit elettroniku tal-Partit Laburista, li huwa partitlaburista.org. Minn hemmhekk tistgħu anke mid-dar tibatu wkoll tagħmlu dirett id-donazzjoni tagħkom minn hemmhekk. Tamin ukoll infakrom li jistgħu jiġu hawnhekk, jistgħu jingħaqdu magħna fadlinna hawnhekk, ġifieri dak kull min qed jarana u min qed jismana jista' jiġi hawnhekk fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista jintaqa' mal-kandidati u jagħti dik lotja żgħira lill-Partit Laburista. Sinna l-ewwel id-disa' kien minn xi nofsi. Tisa' nisin erba' minuti. Ġifieri presso poco nisebba' għandna madwar forsi minn xi sbar sa tgħin ma nafx. Hekk it-trasmissjoni għadbaqa' ħafna.